differenti l-kanzunetta, vers ftit isbaħ ħalli malli tisma' tkun aktar kuntenta, bi kliem li ma smajtx u b'titlu li ma jgħidx. Stajna konna aħna. L-applikazzjoni tal-Festival Annwali Mużika Mużika fis-sena 2026 jistgħu jibdew jiġu sottomessi b'mod elettroniku fuq is-sit musikamużika.mt sa 19 ta' Settembru li ġej jew fl-uffiċini ta' Festivals Malta fil-Furjana fl-aħħar jumejn qabel l-għeluq. Il-festival li jmiss se jsir bejn it-19 u l-21 ta' Marzu li ġej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbru id-dettalji, il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għallu jinsab gburi li jara l-pjattaforma ta' Mużika Mużika tkompli tissaħħa u tiftaħ il-bibien għall-artisti Maltin. Kompla jgħid li dan frott il-ħidma kontinwa tal-Gvern favur il-kultura u l-identità tagħna bħala Maltin u ħeġġeġ lil kulħadd biex jieħu semm u jkompli jsaħħaħ il-vuċi mużikali ta' pajjiżna. Dan huwa festival ieħor sabiħ immens li jaqqat il-poplu Malti u għawċi pon wieħed flimkien. Il-Festival Mużika Mużika jiċċelebra s-sabiħ tal-lingwa Maltija. Kemm hu sabiħ li tara l-familji Maltin u għawċi miġbura jsegwu dan il-festival. Dan huwa festival illi issa stabilixxa ruħu fil-kalendarju kulturali ta' pajjiżna, huwa festival illi huwa wieħed mill-isbaħ espressjonijiet li għandna fis-settur kulturali. Aħna kommessi li nkomplu mexxuh il quddiem u nkomplu nkabruh. Iċ-ċermen u l-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Aron Zana u Franza Ġuż rispettivament, flimkien ma' ċermen tal-Bord ta' Mużika Mużika Raymond Buġġejja u d-direttur artistiku Pola Bela tkellmu fuq is-suċċess li rnexxielu jikseb Mużika Mużika tu dawn l-aħħar 5 snin. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta kompla jelabora dwar l-edizzjonijiet tal-festival u l-legat li dan qed iħalli fis-soċjetà, waqt li l-festival se jkompli tiegħeb il-livell biex joffri l-aqwa pjattaforma lil kompożizzjonijiet bil-Malti. Sodisfatt immens bil-progressi li qed jagħmel Mużika Mużika sena waħda wara l-oħra. Naħseb fuq kollox l-iktar ħaġa importanti għalina hija l-importanza li qegħdin nagħtu propju permezz ta' Mużika Mużika lill-lingwa Maltija. In-nies tridu dan il-festival u aħna qegħdin hawnhekk sabiex permezz ta' Festivals Malta u dawk kollha li jaħdmu għal dan il-festival inkomplu nkabruh, anzi ngħid ninvestu fl-artisti, kompożituri u kantanti sabiex fl-aħħar mill-aħħar dan qed inħalluh bħala legat lil Mużika Mużika għall poplu Malti. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet ġew ukoll ippreżentati trofej lill-artisti rebbieħa tal-aħħar edizzjoni ta' Mużika Mużika. Il-kanzunetta rebbieħa kienet Stajna konna aħna, interpretata minn Jamie Cardona bi kliem tiegħu stess u Alejandro Spiteri Monsenier, b'mużika tagħhom it-tnejn u Sean Farrugia. Fit-tieni post ġiet il-kanzunetta Tiegħek Jien interpretata minn Brooke bi kliem ta' Emil Kalleja Bejles u mużika ta' Brooke Borch u Cyprien Kassar fil-waqt li t-tielet post Biċċat Perfett ta' Pamela Bezzina b'kitba u mużika tagħha stess. Ingħataw ukoll it-trofej għall-aħjar interpretazzjoni li Liza Gawci għall-kanzunetta Aħjar u għall-aħjar arranġament mużikali li Ryan Pola Bela għall-istess kanzunetta.